Il-Kunsill Lokali ta' Birzebbuġa bl-appoġġ tal-Aqda Storja u Kultura Birzebbuġa qed iressaq oġġezzjonijiet fi proċess ta' konsultazzjoni pubblika imħabbra mill-Awtorità tal-Ippjanar biex jiġi żviluppat mitjar żgħir għal mudelli tal-ajruplani Ripwid Żnuber fil-qasam industrijali ta' Ħalfar fil-limiti ta' Birzebbuġa. Art kbira li kienet destinata għal żvilupp industrijali f'Ħalfar tista' potenzjalment tiġi mibdula biex issir buffer zone li tissalvagwardja ż-żona tan-Natura 2000 ta' Biswita wara li l-Awtorità tal-Ippjanar ħarġet abbozz ta' reviżjoni tal-policy għal dan is-sit. L-Awtorità tal-Ippjanar fi stqarrija kienet qalet li l-iskop primarju wara din ir-reviżjoni u li żvilupp industrijali jinżamm kemm jista' jkun il-bogħod miż-żona ta' valur għoli ambjentali għax jista' jagħmel ħsara. L-Awtorità qiegħda tipproponi wkoll li żona żgħira ta' art Biswit l-irdumijiet kostali tal-punent tal-Gżejjer Maltin, Ripwid Żnuber, tkun destinata għal sports b'impatt baxx. Is-Sindku ta' Birzebbuġa Scott Camilleri saħaq li l-Kunsill baqa' konsistenti fil-fema tiegħu dwar dan il-proġett propost. Qal il-Kunsill jemmen li s-sit naturali għandu jibqa' naturali kollu kemmu, bla li tinħoloq buffer zone bejn iż-żona industrijali u l-art li jipparti minn Natura 2000. Għalhekk il-Kunsill Lokali ta' Birzebbuġa u l-Aqda Storja u Kultura Birzebbuġa qegħdin jiġbru l-oġġezzjonijiet kontra dan it-tibdil. Filwaqt li qed jitolbu li ż-żona kollha għandha tiġi klassifikata bħala ODZ biex titgawda mill-poplu Malti kollu, b'mod partikolari l-eluf ta' ħaddiema fiż-żona li sal-lum m'għandhom l-ebda post ta' mistrieħ. Fl-istqarrija ntqal li dan għandu jsir b'rispett lejn id-dilettanti tal-mudelli tal-ajruplani li għalihom għandu jinstab sit alternattiv aktar adattat. Il-proċess ta' konsultazzjoni pubblika jagħlaq nhar l-Erba' li ġej.